Ġara dak li ġara, jista' jkun illi n-nuqqas ta' kuntatt man-nies fil-pandemija tal-Covid setat kienet fattur. Kienet din id-dikjarazzjoni surreali illi għamel il-Ministru Michael Falzon brabta mar-rekkit tal-benefiċċji soċjali meta kien intervistat fuq Campus 103.7 mill-professur Andrew Azzopardi. Ġara li ġara, tajt li ma ġara, nutu toqgħod tajt ma ġarax li ġara tajjeb. Insertaw illi kienu ċirkostanzi fi żmien Covid fi allura kuntatt personali kien naqas u seta' kien raġuni. L-ex backbencher laburista Silvio Grixti qed jaffaċċja akkużi kriminali serji wara li mijiet ta' persuni sabiex jiffalsifikaw dokumenti mediċi u jieħdu mijiet ta' euro fix-xahar bħala benefiċċju għal diżabiltajiet illi mhux vera kellhom. Dawn il-persuni li kienu prinċipalment ġejjin minn lokalitajiet ta' maġġoranzi laburisti ġew ikkonfermati illi għandhom diżabilità minn bord tal-benefiċċji. B'din is-serqa tammonta għal miljuni mit-taxxi tal-poplu Malti Wawċi. U issa, skont il-Ministru Michael Falzon, il-fatt li kien żmien il-pandemija tal-Covid u li kien hemm nuqqas ta' kuntatt man-nies dan seta' kien fattur. Madana kollu Michael Falzon ammetta illi l-Gvern Laburista fi 12 il-sena ma rnexxilux isolvi l-problemi tal-faqar, dan minkejja li kienet waħda mill-proposti prinċipali fil-manifest elettorali Laburista tal-2013. Il-programm elettorali tal-Partit Laburista li għal se jsolvi l-problemi tal-faqar. Ma solvejnjomx. Il-Ministru responsabbli mill-familja u drittijiet ta' tfal ammetta illi l-Gvern Laburista għadu ma sabx tarf tal-problema tal-faqar f'pajjiżna minkejja li skont il-poplu ra żidiet sostanzjali fil-budget ta' gvernijiet Laburista. Għandna min qed jaqa' mix-xibka dejjem ħajbqa'. Jiġifieri jiena kawxat ħajgħidli ħajsolvi l-problemi kollha, ngħidulhom isma' dak ħajsolvilhom wieħed meta jerġa' jiġi Sidna Ġesu. Il-kumplament ħajkollok dejjem faxxa illi taqa' għal raġunijiet diversi. Kien programm elettorali tal-Partit Laburista li għal se jsolvi l-problemi tal-faqar. Ma solvejnjomx. Minkejja din l-ammissjoni Michael Falzon ma offra l-ebda soluzzjoni ta' kif il-Gvern se jkun qed jaħdem sabiex jelimina totalment il-faqar kif wiegħed lura fl-2013.